8. Lut 8 il-kapitlu sħiħ. Lut. Kapitlu 8. L-awtur hawnhekk qiegħed juri l-superjorità ta' Kristu bħala l-Qassis il-kbir tagħna, fejn qabel kien hemm il-qassisin ta' Arun illi joffru l-istess sakrifiċċju, issa Kristu der bħala l-qassis finali u uniku tagħna. Kapitlu 8 vers 1. Issa l-qofol ta' dak li jedna u dan għandna bħala qassis il-kbir wieħed li qiegħed in-naħa tal-lemin tat-tron tal-Majestà fis-smawiet, Ministru tas-Santwarju u tat-Tabernaklu veru, li waqfu l-mulej u mhux il-bniedem. Għax kull qassis il-kbir u magħmul biex joffri għotjiet u sakrifiċċji, għalhekk jeħtieġ li dal-bniedem ukoll ikollu xi ħaġa x'joffri. Għax kieku kien fuq l-art, ma kienx ikun qassis billi hemm qassisin li joffru għotjiet skont il-liġi, li jservu bħala eżempju u dell ta' ħwejjeġ tas-sema. Bħalma kien imwissi Mosè meta kien se jibda jagħmel it-tabernaklu għallu ara. Qalu li tagħmel kollox skont ix-xbija li kienet murija lilek fuq il-muntanja. Missa qala ministeru tant ola daqskemm ukoll hu l-medjatur ta' rabta jew ta' patt aħjar li kienet mibnija fuq wedjiet aħjar. Għalhekk, għax jekk din l-ewwel rabta kienet bl-qajb, ma kienx ifittex imkien jew post għat-tieni waħda. Għax billi sab xi jgħid fuqhom qal ara jiġu l-jiem qal il-mulej, meta nagħmel rabta ġdida mad-dar ta' Iżrael u mad-dar ta' Ġuda. Mhux skont ir-rabta li għamilt ma' missirjietom fil-jum meta qabatthom minn idhom biex noħroġhom minn art l-Eġittu, għax ma baqgħux iżommu mar-rabta tiegħi. U jien tlaqthom, jgħid il-mulej, għax din ar-rabta li nagħmel mad-dar ta' Iżrael wara dawk il-jiem, jgħid il-mulej, inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom u niktibhomlhom f'qalbhom. U nkun għalihom Alla u għalija jkunu poplu. U ma jgħalmux aktar wieħed il-lajru u kull bniedem lil ħuh billi jgħidu ara fil-mulej. Għax kollha jarfuni, miż-żgħir sal-kbir, għax inkun ħanin mal-ħażen tagħhom u dnubietom ħtijietom. Ma niftakarx iżjed. Meta qal rabta ġdida, qaddem l-ewwel waħda. Issa dak li jitħassar u jixjieħ wasal biex jgħib. Sempliċement kumment, kull fejn hemm rabta, il-kelma bl-Ingliż hija covenant. Okay? Naħseb jiena tkun iktar preċiża ħana nifhmu patt. Patt solenni bejn Alla u l-bniedem, okay? Biex nifhmu xi ħaġa. Hemm min tant jersaq fil-qrib, pereżempju tal-pittura, illi jara dettall ċkejken u jinsa l-bqija. Alla jridna li ikollna il-veduta sħiħa qudiemna. Tajjeb veru li qegħdin ngħixu fi żmien preżenti, però li jridna nkun nafu x'ġara fil-passat u se jiġri fil-futur. Jekk ma nafux il-passat, nirrepetu l-iżbalji tiegħu. Jekk ma nafux il-futur, inkunu qisna bastiment mingħajr tmun, ma nafux fejn sejrin. U dan qed ngħidu għaliex Alla għandu pjan. U meta ngħidu Alla għandu pjan, ġifieri Alla qiegħed jattwa il-ħsieb tiegħu illi hu iddeċida li għandu jsir mill-eternità. Alla qed jinvolvina f'din il-drama tal-fidwa tiegħu, sejħilna lejh, u bl-illuminazzjoni tal-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu li huwa l-paraklitu l-għallim tagħna biex jgħallimna u allura insiru napprezzaw aħjar il-għolu u l-font il-wissa u t-tul tal-mħabba tal-Alla lejna. U ċoħe narfu illi dak li Alla qiegħed jagħmel ma jirrigwardax li biss bħalli kieku jien u daqshekk. Ma jirrigwardja l-umanità u l-univers kollu. Meta Alla ħlaq il-bniedem, tafu illi Alla ħlaq kollox tajjeb u l-bniedem ħalqu u taħrida ħielsa, kemm hija sabiħa l-idea ta' rrieda ħielsa.
illi Alla l-bniedem qallu mis-siġara kollha tal-ġnien tista' tiekol, però minn siġra waħda li tinsab fin-nofs tal-ġnien tikolx minn, dakinhar tiekol minnha żgur tmut. Ġifi Adam kien f'pożizzjoni bħala bniedem tajjeb, għaref, ġust u qaddis. Seta' jibqa' f'dik il-qagħda beata illi Alla ħalqu fiha u jgawdi xirka Alla. Seta' kieku ried joħroġ il-barra jew joħodha kontra l-ħalliq tiegħu bid-disfatta u bid-diżastru, bit-traċedja l-Bibja sejħilha il-mewt. Dakinhar tiekol minna qiegħed żgur tmut. U Adam hekk għażel. Adam inqeda b'xi ħaġa tajba bir-rieda ħielsa li Alla taħ biex ġab introduċa l-mewt fid-dinja. Mitu mitna ħna li ħriġna minnu. Ġifieri bnedmin Alla tratta magħhom mar-ras rappreżentattiv tagħhom Adam. Dak li għamel Adam il-konsekwenzi tiegħu qegħdin imbagħtuhom aħna. Kieku Adam obda konna nitbierku miegħu. Il-fattu li Adam nafu x'għamel li xtaq ikun Alla bħal dak li ħalqu u kien mis-siġra tal-ġnien. Alla minn dakinhar mill-jum li fih ħalqu Alla għamel patt ma' Adam. Jekk taqra fil-Ġenesi 3 ma tissemmix il-kelma patt. Ma tissemmix. Per fil-tip ta' Ħosea mbagħad jgħidilna li n-nies bħal Adam kisru l-patt. Ma qed jgħidilna li meta naqraw l-istorja oriġinali kif Alla ħalaq il-bniedem poġġih fil-ġnien bierku u għallu biex jaħkem fuq l-art u da kollu, dak kien ftehim il-Bibja sejħlu patt lega solenni tajjeb bejn il-ħalliq u l-ħlejja. Adam kisser il-patt. U allura minn dakinhar stess Alla beda biex jiżvela, biex juri il-patt tal-grazzja tiegħu. Issa din bħal-kelma Trinità fil-Bibja ma niltaqgħu magħha mkien, però min minna għandu xi dubju li Alla hu Trinità. Li huwa Alla wieħed fit-tliet persuni l-Missier li bejn l-Ispiritu Santu. Aħna għal-konvenjenza il-fatt kif Alla qed jitratta magħna issa mill-waqa ta' Adam sal-aħħar tad-dinja. Ġifieri araw daqsxejn x'firxa x'panorama sħiħa qiegħed qudiemna. Alla qed jitratta magħna bil-patt tal-grazzja tiegħu. U fatt il-Bibja jekk taqra minn oxra sa oxra tibda tinduna kull ma jmur illi Alla qiegħed jiddilja qiegħed jitratta ma' nies midinbin illi mhux tal-li ma ħaqhomx l-imħabba tiegħu. Ħaqhom il-kastig, jekk ħaqhom il-kastig. Però Alla qiegħed stabbilixxa dan il-patt tal-grazzja mill-bidu li ħajibqa' validu sa tmiem tal-patt li iva ma kienx amministrat l-istess f'kull żmien. Fatti naħseb jiena kollha kemm aħna narfu d-differenza, nitkellmu dwar il-patt l-antik u l-patt il-ġdid. Tajjeb, ġifieri nafu li hemm bidliet, hemm differenzi. Però li qed ngħidilkom illum huwa li essenzjalment mhux fid-dettalji u fil-qoxra ta' barra, imma essenzjalment Alla li huwa l-istess jitratta mal-bniedem bl-istess mod, illi qed joffrilu salvazzjoni, xirka, rikonċiljazzjoni miegħu permezz ta' ibnu Ġesu Kristu. U kull bniedem li salva jew qagħti salva qed isalva bl-istess mod permezz tal-fidi fi Kristu. Dan huwa l-patt li Alla stabbilixxa beda biex ta' klu tiegħu, ħjiel tiegħu, dakinhar stess li Adam dineb lis-serb u ċoj lis-xitan Alla qallu illi n-nisel tal-mara anqal mibeda bejnek u bejn mara bejn nislek u nisilha u int tolqtu fl-arqub imma u jisħaqlek rasek. U dakka il-proto-evangelium, l-ewwel tabbira tal-Vanġelju, proto l-ewwel tabbira tal-Vanġelju, li Alla baqa' iwessaħħa
jagħti aktar dettalji sakemm illum ġurnata għandna r-rivelazzjoni sħiħa tal-Alla. Però prattikament Alla palma il-Abel salvah bil-fidi naqraw fil-Lut 11. Bil-fidi Abel offra sakrifiċċju illi kien milquh quddiem Alla. L-istess ħaġa illum u l-istess ħaġa in-nies l-ġenerazzjonijiet illi ġejjin warajna. Dana insejħulu il-patt tal-grazzja. Ħanaġa ngħid illi iva matul l-iskrittura kollha naraw illi hemm epoki differenti, nasab l-iżet waħda bażika, huma kif Alla tratta man-nies qabel it-twelid ta' Kristu, kif Alla qed jitratta man-nies wara t-twelid ta' Kristu. U bir-raġun għaliex Kristu huwa il-quċċata tal-rivelazzjoni sħiħa tal-Alla, fejn Alla dari kellem lill-missirietna permezz tal-profeti, bħolm u viżjonijiet u mezzi differenti, issa f'dan l-aħħar jiem kellimna Biblu. Allura hemmhekk l-awtur lil-Lut qiegħed jagħmel din id-distinzjoni illi fejn qabel Alla tratta mod, issa hemm ċertu bidliet għaliex għax ir-rivelazzjoni sħiħa tal-Alla deret. Okay? Mela, anke Pawlu l-Apostlu meta kien qiegħed jiddiskuti u jqabbel il-patt ta' Mosè, il-patt li Alla għamel ma' Mosè, illi nfakkarkom ukoll kien patt ta' grazzja. Il-liġi kienet prominenti fih, il-liġi kienet prominenti ħafna fih. Alla tom il-liġi, l-10 komandamenti u 20 ta' ordinanzi u statuti oħra biex josservaw mill-Lut. Tajjeb? Però nfakkarkom illi qabel ma tom il-sunt, il-summary tar-rida tiegħu fl-10 komandamenti x'beda biex qal Alla jien u l-mulej Alla tagħkom li ħriġtkom mill-art tal-Eġittu. Għalhekk ma jkollkomx Alla toħra ħliefi, tagħmlu b'tixbija minquxa, tiddiżonorawx ismi, ħarsu s-sibt, weċċu l-ġenituri tagħkom, eċetera, eċetera. Dawk l-10 komandamenti il-prefazju tagħhom importanti, jien u l-mulej Alla tagħkom li ħriġtkom mill-art tal-Eġittu, jien u Alla li fdejtkom, mel intom għandkom tobduni. Bażikament l-istess ħaġa li qegħdin ngħixu u nesperjenzaw illum il-ġurnata. Però iva, l-Apostol Pawlu jammetti li hemm differenzi. Hemm differenzi bejn nies li jgħixu qabel it-twelid ta' Kristu, jew aħjar biex inkun preċiż qabel il-mewt ta' Kristu. U nies li jgħixu wara, u ċoħe aħna illum il-ġurnata. 2 Korintin 3, vers 6 jgħidilna illi Pawlu qed jitkellem hawnhekk, qed jgħid illi Alla għamilna ministri jew għaddejja tajbin tal-patt il-ġdid. Mhux tal-ittra imma tal-ispirtu, għax l-ittra toqtol, imma l-ispirtu jagħti l-ħajja li qed jgħid Pawlu qed jagħmel enfasi b'ħaġa waħda. Alla tom il-liġi, imma l-Lut kienu kapaċi josservaw għal-liġi, għamil naqraw it-Testament il-Qadim storja tal-mistħija. L-idolatrija tagħhom, l-ignoranza tagħhom, l-immoralità tagħhom, l-apostasija tagħhom kienet lampanti. Pawl qal, l-ittra weħida, il-liġi weħida minna l-ispirtu, ma tistax tgħinek. Issa hekk il-Ministeru tal-Mewt miktub u minqux fil-ġebel. Sarek glorjuż li wlied Iżrael ma kinux jistgħu ħarsu lejn wiċċ Mosè minħabba l-glorja ta' wiċċu, glorja kellha tgħaddi. Kif ma jkunx aktar glorjuż il-Ministeru tal-Ispirtu? Araw id-differenza. Meta Alla tal il-liġi, il-muntanja dittirtot, swidija, daqta trombi, nis twerru. Kien patt glorjuż. Meta Mosè niżelmu fuq il-muntanja wiċċu kienet jixel. Imma Pawlu qed jgħid li l-patt li għandna issa ratifikat bid-dem ta' Kristu huwa wisq aktar glorjuż. Alla għamel pass ħajdu hekk enormi l-qudiem. U aħjar mill-li bħalissa qegħdin ingawdu Alla mhuwiex se jagħtina għaliex. Inti forsi tista' tirranġuna x'jiġifieri Alla ma jistax jagħtini aktar milli għandi bħalissa preżentament fi Kristu, fl-għaqda tiegħi ma' Kristu. Ma jistax jagħmilni aktar sinjur, ma jistax jagħtini saħħti lura, ma jistax jeħlisni ma' ħafna nkwiet. Ejjew nikbru jħasra, ejjew nikbru. Ejjew nifhmu darba għal dejjem illi s-sofferenzi preżenti tissa ma jixriqlhomx ikunu mqabbla mal-glorja li għad tidher fina. Jekk aħna konvinti minn din, iva jkollna fehma aħjar
tal-modijiet tal-Alla. Jiena kull mużew li mort u meta nsifer priorità irid imur nara l-mużew u l-pitturi, sissa qatt ma rajt raġel jew persuna illi mar qrib ma' pittura u beda jittestjala l-gwarniċ u beda jikkritika l-pittura x'il-gwarniċ kien forsi daqsxejn imxellef. Jew daqsxejn mibrux. Nesa l-pittura il-kapolavur qudiemu u meta tikkonċentra fuq is-sofferenzi tiegħek u fuq l-afflizzjoni u fuq il-troubles u fuq il-gwaj li għandek. Pawlu jgħid tikkomparahomx mal-glorja li qed tidher fina. Tkun qiegħed tagħmel l-ikbar ċuċata. Għalhekk insostni jien, Alla ma jistax jagħtina aktar milli tagħna fi Kristu. Pawlu jasab biex jgħid illi aħna mberkin b'kull barka spiritwali flimkien ta' smewiet. Efesin 1:3. Ifhim għala xejn. Barkiet spirituali illi appuntu huma eterni, iservu għall-eternità. Ma jgħaddux. Alla ta' bilħaq ibierek il-nies tad-dinja b'mod ġenerali, jibgħat ix-xita jtalla x-xemx, jipprovdi l-uċuħ tar-raba, jagħti s-saħħa lin-nies, vera? Però huma barkiet illi ovvjament jgħaddu. Il-poplu tiegħu miksub bid-dem ta' Kristu għandu relazzjoni speċjali mal-Alla. Qiegħed fil-patt tal-grazzja tiegħu. Qed igawdi mill-grazzja tal-Alla. Mela allura fil-patt il-qadim it-trattament ta' Alla minn żmien Mosè sal-mewt ta' Kristu. Dak nistgħu nsejħu li kien dell tal-ħwejjeġ tajba kellhom jiġu li bħalissa preżentament qegħdin ingawdu. Dak il-patt kien tajjeb, imma l-patt issa li Ġesu meta kien fil-kamra ta' fuq mad-dixxipli u qabad it-tazza u qal din it-tazza hija l-patt il-ġdid f'demmi. Imxerret għal mafra tad-nubiet, dal-patt li aħna qegħdin ingawdu llum dal-fażi biex ngħidula hekk tal-patt tal-grazza huwa wisq aħjar. Il-patt ta' Mosè kien glorjuż, dan li qegħdin fih illum huwa wisq aktar glorjuż. Il-patt ta' Mosè kien temporanju, infatti ħafna affarijiet li nqraw fil-Bibja. Ħafna affarijiet naqraw fil-Bibja ma nagħmluhomx. Anzi jkun ħażin li nagħmluhom għax għaddew, skadew. L-iskop tagħhom seħħ. Waħda mill-kwistjonijiet fil-Knisja Bikrija meta l-Apostoli għadhom ħajjin, tajjeb kellhom il-kwistjoni il-pagani li qegħdin jikkonvertu. Irridu nagħmlu biċ-ċirkonċiżjoni u ċoħ isiru lut biex ikun jistgħu jsalvaw. U l-Apostoli ddeċidew qalu le. Għax aħna nemmnu illi bil-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu aħna salvati bħalhom ukoll Lut jew Griegi inċint mod wieħed hemm kif issalva, kif tottini il-maħfra d-nubiet bil-fidi Ġesu Kristu. U allura dak l-affarijiet temporali aħna hemm ħafna affarijiet il-festi tal-Lut pereżempju ma nagħmluhomx. Alright? Ma għadniex nosservaw is-Sibt, nosservaw il-ħadd, jum il-mulej illi fih rixoxta. Tajjeb, iċ-ċirkonċiżjoni kienu jagħmluh kienet obbligatorja u minn ma jagħmel ikun maqtuħ mill-poplu tiegħi jgħid il-mulej. Illum mhux tal-li ma nagħmluhiex imma jkun ħażin jekk nagħmluha bi skop reliġjuż. Jekk nagħmluha bi skop li jien biex jiena nkun aċċettat quddiem Alla. Medikament jekk għandek bżonn tarbija tagħmilha. Imma spiritualment dawk il-ħafna affarijiet fit-Testament il-Qadim ħansemmu xi wħud minnhom skadew, ġew aboliti. M'għadhomx jgħoddu għallum għaliex għax Alla daħħalna f'fażi ġdida tal-patt tal-grazzja tiegħu. Ħalla nara xejn kif kien allura amministrat il-patt tal-grazzja qabel il-Kalvarju. Qabel ma seħħ is-sakrifiċċju uniku tas-Salvatur tagħna. L-ewwel Alla tratta ma' niesu billi tom wedi. Issa meta tgħid jien inwedek xi ħaġa x'qed ngħid. Jiena determinat u kapaċi illi fi żmien futur se nagħtik xi ħaġa. Mhux dik hija weda? Bħalissa m'intix gawdija l-ħaġa.
Imma la jasal il-moment opportun ħadd irċevija. U Alla ibda minn Abel, Noè, Abram, speċjalment, u il-ġenerazzjoni ta' wara, Alla tratta magħhom billi wedhom li jkun Alla tagħhom u ma jkunu poplu tiegħu, wedhom illi huma jkunu salvati. Rumani 15, vers 8, Pawlu jgħidilna illi jiena ngħid illi Kristu sar ministru jew għaddej taċ-ċirkonċiżjoni tal-Luti, ġifi tal-poplu Luti. Minħabba is-sewwa tal-Alla jew minħabba l-verità tal-Alla biex iwettaq il-wedi li saru lill-patriark. Waħda mar-raġunijiet għalfejn Kristu twieled f'Bethlehem, għalfejn biex iseħħu l-wedi li Alla tal Abraham, Isaac, Jacob, Giuseppi, Mosè, David, dawk il-ġenerazzjonijiet li għexu bil-fidi fil-weda tal-Alla. Dawk il-wedi sabu l-iva u l-amment tagħhom fi Kristu Ġesu. Huma kienu qegħdin jantiċipaw il-qudiem, ħarsu l-qudiem tajjeb bħalma għamel Abraham. Tafu intom Abraham illi kien kmandat biex joffri l-ibnu bħala sakrifiċċju. U meta kien se joqtlu l-anġel li jżamlu idu għallu issa naf li inti tobdini. Tajjeb? U Abraham ħares madwaru u ra kibx maqbut fil-ħatab u offra lilu bħala sakrifiċċju minflok ibnu. Minflok ibnu. L-istess Abraham Ġesu jgħid illi Abraham feraħ meta ra l-jum tiegħi. U raħ u feraħ. Alla għalmu anke fi żmienu stess. Illi għad jipprova, illi Alla Jahwe jire, Alla li jipprovdi. Abraham kien jaf illi Alla xi darba bil-mod tiegħu kellu jipprovdi sakrifiċċju illi jkun effettiv u li attwalment jiksbilna l-maħfra tad-dubiet. Jesu qal, Abraham rani, ma raħx fiżikament, imma bil-fidi raħ. Mela, Alla tratta magħhom billi tom weda. U huma rabtu in-nies fidili tal-antik, rabtu ruhom u l-eżistenza kollha tagħhom ma' dik il-weda tal-Alla. Alright? Galatin 3 vers 16, Pawlu jerġa' isemmi il-weda tal-Alla. Fejn jgħid tara, issa l-Abraham u l-nislu saru l-wedi. Ma jgħidx u l-insiel bħalli kieku kienu ħafna imma l-wieħed u l-nislek li hu Kristu. Pawlu qed jagħmel punt sempliċi. Il-wedi li Alla ta' l-Abraham iseħħu fin-nisel ta' Abraham li huwa Kristu. Ħafna nies jaħsbu u għandhom raġun illi huma l-Lut għax il-Lut ħarġu huma dixxendenti ta' Abraham u għandhom raġun. Xejn żbaljat. Però Pawlu qed ifakkarna li fl-aħħar mill-aħħar in-nisel ta' Abraham meta Alla qallu f'nislek jitbier kull ġnus kollha, Alla qed jirreferi għal ibnu Ġesu Kristu. Il-weda isseħħ fi Kristu Ġesu. Mela, Alla tratta magħhom bil-wedi, Alla tratta magħhom ukoll billi tom profezziji. Issa profezziji x'inhi? Profezija hija meta jien ngħidlek se jiġri fil-futur. Biex inti kun kapaċi tidderiġi id-dajsa tiegħek fid-direzzjoni ta' dik il-profezija. U appuntu għalhekk Alla ma ħallinix naqdu fid-dlam imma le tagħna profezziji appuntu mill-antik net. Profezziji biex in-nies tiegħu jidderiġu li nfushom skont dawk il-profezziji. Petru fl-Atti 3 jgħid illi Alla għandu jibgħat il-Ġesu Kristu li kien imxandar lilkom minn qabel. Semgħu ta' xejn. Alla jibgħat il-Ġesu Kristu fl-aħħar tad-dinja. Li kien imxandar lilkom minn qabel. Fejn kien imxandar lilkom? Fl-Iskritturi. Fl-Iskritturi Ġesu meta ltaqa' mad-disċipli ta' Emmaus u daħal magħhom u kiel magħhom u mbagħad fetħolhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u spjegalhom kif Mosè il-liġi, il-profeti u s-salmi dak kollu li hemm miktub fuq. Ġesu ilu jixxandar
fid-dinja miż-żernieq tagħha mill-bidunet. Ġi f'ċertu sens, ma nkunux qed niżbaljaw jekk ngħidu li l-Kristjaneżmu huwa l-eqdem reliġjon għax ilu jeżisti minn żmien Adam u jibqa' jeżisti sal-ħar tad-dinja. Ma kienx magħruf bħala Kristjaneżmu ovvja. Ma kienx magħruf bħala Kristjaneżmu. Tajjeb u laqqas Abraham kien jaf illi il-Salvatur tiegħu kien kellu jissemma Ġesu. Ma kienx jaf. Imma prattikament il-fidi tiegħu kienet fih bħal tiegħi u tiegħek. Għalhekk Alla tom diversi profezziji. Pereżempju, hawnhekk Pietru jkompli jgħid li jibgħat il-Ġesu li kien imxandalikom qabel li s-sema għandu jilqgħu sa żmien it-tiġdid ta' kollox li qal Alla b'fom il-profeti qaddisa kollha tiegħu mindu imbdiet id-dinja. Pietru qed jgħid. Mindu mbdiet id-dinja Abel huwa magħruf fil-Vanġelu ta' Luqa bħala profeta. Mindu bdiet id-dinja, Alla kellu l-kellima tiegħu l-ambaxxitur tiegħu illi ħabbruh lil ħaddieħor u rew l-ħaddieħor fejn għandha tkun it-tama tagħhom. Għax Mosè tassew qal il-missirijiet, waħda mill-profezziji fit-Testament qadim imma Alla tagħkom għajmilkom profeta minn ħudkom bħali, isimgħu f'kull ma jgħidilkom. U jiġi li kull ruħ ma tismax minn dak il-profeta tinqered minn fost il-poplu. Waħda mill-profezziji kbar kienet xaġa stupenda, Mosè ċertament kien il-figura prinċipali, preminenti fit-Testament qadim, vera? Akbar minn Mosè? M'hemmx. U Mosè qed jgħid li Alla qed qajjem profeta akbar minni. Min dal-profeta? Ġesu Kristu. Alla mela żammilhom l-attenzjoni tagħhom fuq il-Messija, fuq dak illum sejħulu Ġesu Kristu, Ġesu il-midluk ta' Ovvjament aħna għandna ta' informazzjoni milli kellu Mosè. Aħna għandna aktar informazzjoni dwar Salvatur tagħna aktar milli kellu Abel, ovvjament. Abel kellu ftit. Però dik il-ftit kienet vera. Dik il-ftit żammitu sabiex hu jgħix bil-fidi. L-istess ħaġa Ħenok. La li mexa malla u oġu bil-Alla u Alla ħadu. L-istess ħaġa Mosè, l-istess ħaġa Iżajja, Ġeremija, Eżekjel, Danjel, dawn in-nies li jgħixu bil-fidi. Bħalma nagħmlu aħna illum. Mod wieħed kif kienu jesprimu l-fidi tagħhom fis-Salvatur li Alla kellu jibgħat fid-dinja kien billi joffru sakrifiċċji. Meta daħlu fl-Art Imwiegħda taħt Ġoswe mbagħad kellhom it-tabernaklu, eventwalment taħt Salamun inbena t-tempju. Binja magnifiċenti, superba, sabiħa. Fejn Alla ried illi hemmhekk tkun dar tat-talb. Appart it-talb kellhom isiru s-sakrifiċċji. Kuljum l-artal qatt ma kien in-nar tiegħu qatt ma kien jintefa'. U dawn in-nies illi kellhom il-fiduċja tagħhom f'Alla, illi hu se jeħlishom ma kinux forsi jifhmu id-dettalji, ċertament ma kinux jifhmu d-dettalji. Imma bis-sakrifiċċji tagħhom kienu jifhmu illi Alla qiegħed jaħfrilhom. Issa dik tidher daqsxejn trikki kif naqbad ngħid. Literally Luke kapitlu 10 vers 1, isma'w daqsxejn. Billi l-liġi għandha d-del tal-ħwejjeġ tajba li għandhom jiġu u mhux il-ġbija tal-ħwejjeġ infushom, ma tista' qatt bl-istess sakrifiċċji li joffru minn sena għal sena bla ma jaqtaw xejn tagħmel perfett il dawk li jersqu l-artal. Hawn qed jgħid illi il-sakrifiċċji li kienu joffru fihom fushom ma kinux jiswew. Infatti, Lut 10 jgħid illi id-demm tal-gniedes u tal-bdabat u impossibbli li neħħu d-nubiet. Ħadd jifhimha. Frattant kienu joffruhom, għalfejn kienu joffruhom. Dan għodu ġietni l-illustrazzjoni sabtina ħelwa. X'in kont fis-salott qed nimmedita daqsxejn. Jien fallut. M'għandix għaxja ta' lejla. Tajjeb, però hemm benestant u da benestant jirrispettannu jħobbni u jgħid jara mur fil-ħwienet tal-ilbies, fil-ħwienet tal-merċa, ixtri li trid, tinkwieta xejn, kull fejn tmur, qabad biċċa karta ta' pitazz. U ikteb kemm tonfoq u tija lill-kaxxier.
Daqshekk biss li għandek tagħmel. Għajdu li intom dik il-karta x'iswa? Ma tiswa xejn. Irċi karta ta' pitazz, biċċa linka fuqha. 50 euro, 150 euro, u tija l-kaxxier. Imma għalfejn qed nagħmel hekk għax il-benestant tiegħek mandani nagħmel hekk fiha nfissa dik il-ħaġa ma tiswiex. Immu fl-aħħar tax-xahar, kull xahar kien imur jħallas id-dejn tiegħi bi flus veri. Is-sakrifiċċji tat-tasmet qadiem hekk kienu. Kienu jsiru għax Alla kmandhom, ma kinux jifhmu kif attwalment qed jaħdmu dawn is-sakrifiċċji. Imma l-fiduċja tagħhom kienet falla. U finalment li trallutu mbagħad tispjega sabiħa fejdilna li dawn il-qassisin dejjem weqfin joffru l-istess sakrifiċċju li ma staqgħat neħħodnu biet, imma dal-bniedem wara li joffra sakrifiċċju wieħed għadnu biet għal dejjem għad bil-qiegħda fuq l-emin Alla. Il-benefattur tagħna, il-filantropu tagħna, dak il-ħabbej tagħna illi ħallas b'demmu stess fuq il-Kalvarju. Essenzjalment dak li għamel Qarun u sħabu u n-nies kollha fit-Testament il-Qadim li kienu joffru sakrifiċċji, il-ħsieb tagħhom kien bħal tagħna, fiduċjużi f'Alla. Jemnu f'Alla illi kapaċi qarribhom, kapaċi jagħtihom il-maħfra. Aħna llum nifhmu ħafna wis iżjed aħjar. Imma anke fit-Testament il-Qadim, probabbilment fl-ikbar profezija dwar Ġesu Kristu u il-sakrifiċċju tiegħu fuq il-Kalvarju. Iżajja 53. Il-mewt ta' Kristu hija deskritta bħala sakrifiċċju għad-dnub. Il-mulej oġbu jisħqu u jmardu wara li jagħti ħajtu bħala sakrifiċċju għad-dnub jara n-nisel tiegħu. Iżajja diġà qiegħed ifehmhom illi intom qegħdin tagħmlu s-sakrifiċċju tal-ħrief, tal-gniedes u tal-bdabat, però dan illi jien qed inħabbrilkom, qed nipprofetizza dwaru, għad ikun is-sakrifiċċju għad-dnub. Illi attwalment aħna nafu. L-apostli ma baqgħux jagħmlu sakrifiċċji għaliex? Għax is-sakrifiċċju wieħed u effettiv sar. La darba issa għandna l-maħfra tad-dubiet m'hemmx iżjed sakrifiċċji għad-dnub. Kif kien amministrat il-patt tal-grazzja ukoll biċ-ċirkonċiżjoni. Iċ-ċirkonċiżjoni għal-Lut kienet distingwihom bħala membri fil-patt Alla. Alla beda ċirkonċiżjoni fi żmien Mosè, għallu għamilha int fuq hekk innifsek u fuq il-qaddejja tiegħek u fuq uliedek. Dakinhar kellu biss l-Ixmael. U hekk għamel xi tfisser dik iċ-ċirkonċiżjoni? Iċ-ċirkonċiżjoni tfisser li hija siġil tal-ġustizzja. Alla kien qed jipperswadihom illi huma ġusti qudiemu. Il-iżbal tal-Lut kien illi bdew jiftaħru. Illi aħna mhux bħal pagani. Dawk mhumiex ċirkonċiżi. Kienu qegħdin jafdaw fiċ-ċirkonċiżjoni fiha nfisha. U dak kien żbal kbir. Dwar Battista kellu ċanfar għallhom Alla kapaċi minn dal-ġebel. Għajjem uliet l-Abraham. Toqgħodux tiftaħru fi konfusu għax aħna uliet Abraham. Iċ-ċirkonċiżjoni kienet sinjal li n-nies kienu f'relazzjoni miegħu, f'patt miegħu. Illum għalfejn ma nagħmlux iċ-ċirkonċiżjoni, il għaliex aħna ċirkonċiżi biċ-ċirkonċiżjoni ta' Kristu. Kolossin 2. Huma kellhom ċirkonċiżjoni fiżika, aħna ċirkonċiżjoni spiritwali. Dik iċ-ċirkonċiżjoni fiżika li kienu jagħmlu f'ġisimhom kienet illustrazzjoni illi Alla kapaċi jaqta id-dnub minn magħna u jisseparana għal nifsu. Il-poplu antik tal-Alla wkoll kien jesprimi illi jinsaf patt ta' grazzja Alla billi josserva l-festi li Alla taħ biex josserva. 7 festi matul is-sena, darba minna studju fuq dal-festi tremendament sbieħ, mimlin sinifikat, jekk aħna nsemmu biss lejt, tajjeb, lejt fejn darba fis-sena kienu joqtlu l-ħaruf u jikluh flimkien biex ifakru il-fidwa. Il-ħruġ tagħhom mill-jasar tal-Eġittu. Innotaw kif aħna wkoll nosservaw lejt, però mhux lejt billi mmorru fil-maqjel u naqbdu l-ħaruf u noqtluh. Alright?
Dawk kienu dell tal-ħwejjeġ tajba kellhom jiġu. Il-lejd tagħna ħanaqra jħilkom preċiżament kif jesprimi ruħu Pawlu. L-ewwel Korintin 5:7. Natfu mela l-ħmira qadima biex tkunu għaġna ġdida x'intom ukoll bl-ħmira. Għax ukoll Kristu li huwa l-lejd tagħna, li huwa l-Passover tagħna, kien is-sagrifikat għalina. Għalhekk mela ħanagħmlu l-festa. Pawlu qed jgħidulna għamlu l-festa tal-Eid. Kif imma? Billi le. Dak huma affarijiet passati. Issa għandna r-realtà. Għamlu l-festa mhux bil-ħmira qadima, lanqas bil-ħmira tal-ħażen u tad-deni, imma bil-ħobs bl-ħmira tas-safa u s-seba. Kif nosserva l-festa tal-Eid? Billi ngħix ikkonsagrata għal Alla. Billi nobdih. Billi nimxi miegħu f'razzjoni ta' mħabba. Grat illi l-ħaruf illi Ġwanni ponta sebaw lejn Ġesu għal danu għal ħaruf tal-Alla. Danu li neħħidnu bit-tad-dinja. Hija l-istess sfidi. In-nies li jgħixu qabel Kristu, n-nies li jgħixu hija l-istess sfidi, però tagħna hija aktar rikka. Hija l-istess però. Tagħna hija aktar mimlija, tagħna hija aktar informattiva, tagħna hija aktar matura. Għalhekk Pawlu fil-Galatin 4 jgħid li meta waslet il-milja ta' żmien fejn Alla qabel kellu poplu ma kien qisu poplu tal-kindergarten. Poplu matur. Tajjeb? Per meta waslet il-milja ta' żmien Alla bat l-ibnu, mwieled minn mara, mwieled taħt il-liġi, biex jifdil dawk li jkunu taħt il-liġi u biex nirċievu l-adozzjoni bħala wlied. Jekk intom ulied, intom ukoll werrieta ma' Alla. Pawlu jgħid saħansitr li aħna rċevejna l-ispirtu tal-adozzjoni f'qalbna. Jgħid Abba Missier. Alla tagħna il-milja tal-barkiet tiegħu permezz ta' Kristu Ġesu. Anke matul it-Testament il-Qadim hemm ħafna tipi ħansejħulhom. Illi n-nies dak iż-żmien żgur ma kinux jifhmu is-sinifikat tagħhom. Aħna llum ħarsu lura ngħidu wow, huma sbieħ. Meta Mose għamel is-serb tal-bronz fuq arblu fid-deżert għax in-nies kienu qegħdin imutu bil-gidma tas-srieb valenużi. Ġesu jużet l-istorja li seħħet ta' bil-ħaq fid-deżert u għal bħalma Mose għalla s-serb fid-deżert hekk jeħtieġ jitolha bil bnien biex kull min jemmen fih ma jitilifx iżda jkollu l-ħajja eterna. In-nies dak ma fehmux. Aħna nħarsu lura ngħidu dik hija l-illustrazzjoni, is-serb tal-bronz, il-bronz huwa simbolu tal-ġudizzju, tħares lejh u tfiq. Inħarsu lejn Ġesu mislub u nirċievu l-maħfra. Kif? Ma nifhimx, imma ekku. Ħaġa oħra il-blata illi l-Lut xorbu minna fid-deżert. Għaw kemm sabiħa din. Lut, l-ewwel Korintin 10. Fejdilna barra minn daħut ma rridkomx ma tkunux tafu kif missirietna kollha kienu taħt is-sħaba. U kollha qasmu l-baħar u kollha tamdu fis-sħaba u l-baħar biex ikunu ma' Mose. L-ewwel Pawlu qed bil-Korintin, nies pagani, ismawni tajjeb hawnhekk, nies pagani. Illi konvertew u qed jgħid illi l-ġrajja tal-Lut fl-antik dawk huma missirietna. Missirietna. Jiġifieri hemm unità, hemm ħaġa waħda. Bħalma Ġesu qal illi għandi ngħid oħra li mhumx minn dil-merħla huma wkoll qed jisimgħu leħni u niġborhom biex ikun hemm merħla waħda u raj wieħed. Alla għandu poplu wieħed miġbur miż-żminijiet kollha mill-bidu sa tmiem skont il-patt tal-grazzja tiegħu. Issa hekk jgħid illi dawn in-nies mela illi qasmu ma' Mose il-Baħar l-Aħmar kienu l-istess ikel spiritwali. Xorbu mill-istess xorb spiritwali għax kienu jxorbu minn dik il-blata spiritwali li kienet timxi warajhom. Dik il-blata kienet Kristu. L-ewwel Korintin 10 vers 4, wieħed mill-isbaħ vers l-Iskrittura. Għandek profondità ta' ħsieb hemmhekk. Illi dak li esperjenza huma illi qegħdin ħasbu ħajmutu bil-għaġġ. Alla provdilhom l-ilma fid-deżert. L-istess bħalma Ġesu qal lill-mara Samaritan, qal kif kont taf meqt jitolbok ħatini nixrob, kont titolbu int. Ok, jagħtik il-maħaj. Jekk xi ħadd għandu l-għaġġ jiġi għandu jixrob. L-istess esperjenza ta' ovvjament tagħna ħana ġenejt aktar rikki.
Għaliex? Għax id-dawl tal-Vanġelu issa jinsab fl-appan tiegħu. Bħalli kieku x-xemx qiegħda fuqna, mhux għadu qed jisbaħ. U allura naraw isu gris. Qegħdin naraw kollox ċar. Jonqos minn ovvjament illi nimpenjaw ruħna biex il-Bibja ma jibqax ktib magħluq għalina, ta'? Nibdew nistudjaw nitlu daqsxejn fil-fond tagħha. Naraw il-rikkezzi tal-grazzja tal-Alla għalina. Allura, nakwa matul il-patt l-antik, fil-patt il-ġdid, illum il-ġurnat, kif qed jiġi amministrat il-patt tal-grazzja tal-Alla? Alla kif qed iwassal fi kliem sempliċi, Alla kif qed iwassal il-grazzja tiegħu? Kif qed jesprimi l-ħniena tiegħu man-nies? Primarjament biex xandir tal-Vanġelu. Biex xandir tal-Vanġelu. Ġesu qal, morru fid-dinja kollha. Xandru l-Vanġelu kull maħluq. Min jemmen u jitamet ikun salvat minn ma jemminx ikun kundannat. U mandat illi Ġesu tawulna mhux kapriċjużament. Għax jaf illi kif il-bniedem isir jaf bih u jarfu bħala l-uniku tama tiegħu, il-bniedem jirċievi l-maħfra minn Alla. Fluq 24 jgħidilna illi ibdew minn Ġerusalemm u xandru lill-ġnus kollha l-indiema u l-maħfra tad-nubiet fismi. L-indiema u l-maħfra tad-nubiet. Meta wieħed jisma' dwar Ġesu, x'ġie jagħmel fid-dinja, x'kienet il-missjoni tiegħu. Meta ssir taf mal-waqt jiena rrid indullejh. Ma nistax nibqa' nġib l-iskużi, ma nistax nibqa' nagħti dari lill-Alla. U hekk allura wieħed jirċievi il-maħfra tad-nubiet. Primarjament bil-kelma mxandra. Bil-kelma mxandra u malma, sekundarjament ukoll bil-ordinanzi li Ġesu ħallina, l-ikla tal-mulej u l-Magħmudija. Primarjament l-iktar ħaġa importanti u indispensabbli x-xandir tal-Vanġelu. Per Ġesu jrid illi ma' x-xandir tal-Vanġelu jkun hemm l-ordinanzi. Issa, matul l-istorja tal-Knisja saru diversi żbalji. Per eżempju, fil-Knisja Kattolika, l-enfasi llum il-ġurnata u ilha ħafna, ilha sekli ta' snin, l-enfasi ta' fuq daqsi hija fuq is-sakramenti, vera? Sakramenti biss, hija Knisja sagramentali. Issalva bis-sakramenti. Jekk ma titgħammitx ma ssalvax. Tirċievi tqarbin, eċċetera, eċċetera. Għandek 7 sagramenti li inti huma qishom lejjun li tixrob minnhom biex tirċievi l-grazzja tal-Alla. L-enfasi hija s-sakramenti. ċertament, aħna, u m'għandix dubju li aħna korretti f'dil ħaġa, l-enfasi tagħna hija x-xandir tal-kelma. Ġesu qal, intom tarfu l-verità u l-verità tagħmilkom ħelsin. Kif narfu l-verità? Billi nkomplu fil-kelma tiegħu. Mhijiex sfida ċkejkna illi imwielet fl-injoranza u fis-superstizzjoni u f'pajjiż idolatrus illi inti titgħallem il-verità. Għandek biċċa xogħol enormi quddiemek. Ma Ġesu irridna nitlula din ħaġa. Morru ddixxiplaw il-ġnus kollha, irridna nkunu dixxipli tiegħu. Nixbħuh bħalu f'kollox, fil-virtujiet tiegħu, fil-mħabba, fil-maħfra. Illi bħalu wkoll nemmnu u nxandru l-verità. Però ovvjament iva, hemm ukoll is-sakramenti. Aħna nippreferu nsejħulhom l-ordinanzi, il-Magħmudija u l-ikla tal-mulej. Kien hemm u għad hemm xi denominazzjonijiet protestanti illi s-sagramenti warbuhom għal kollox. Il-Friends, per eżempju, tista' tmur fuq estrem, bħalma ma Knisja Kattolika, sagramenti u dak kollox. U kemm jafuha il-Bibja? Ftit li xejn jafuha. Għax is-sagramenti huma kollox għalihom. Imma bil-banda l-oħra tista' bħalma ġara fil-protestantizmu xuħud iwarbu għal kollox il-Magħmudija tant li jibqgħu ma jitamdux u jibqgħu wkoll ma jisservawx l-ikla tal-mulej. Nistgħu nsibu bilanċ? Hija ħaġa ċerta din. Alla qed jgħidha l-aktar ħaġa importanti li intom titemgħu lil ruħkom bil-kelma li ħarġet minn fommi. Alright? Dik l-ewwel ħaġa. Imma peress li Alla jaf li aħna nies illi materjali li għanna għajnejn, għanna widnejn, unħossu, Alla ta' Ġesu tagħna żewġ ordinanzi sbieħ u sinifikanti biex nimmarka il-bidu tal-ħajja Kristjana tiegħi. Kif? Bil-Magħmudija.
U kif se nesprimu wkoll b'mod tangibbli, b'mod viżibbli ix-xirka tiegħi jew il-ħbiberija tiegħi ma' Ġesu Kristu bl-ikla tal-mulej. Ma dak kollu li tkun mgħallem mill-Iskrittura. Il-patt tal-grazzja. Alla b'mod inkredibbli qed jitratta ma' nies illi ċertament ħaqhom il-kastik, ħaqhom l-infern, però qiegħed jeħlishom mill-kastik ġust tagħhom u qiegħed iferraħna bħalma xmun ix-xwejjaħ fit-tempju meta irċieva t-tarbija Ġesu f'idejh u għolla ħarsu l-fuq u l-Alla qallu issa mulej ħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem għaxan jaraw is-salvazzjoni li inti ħejjejt quddiem il-popli kollha. Kien ilu jistenna l-Messija, kellu x-xort li jarah bħala tarbija. Għallu sa kuntent, sodisfatt, nista' mmut għaxan jaraw is-salvazzjoni li inti ħejjejt. Dawl biex idawwel il-ġentilu l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Dan huwa l-patt tal-grazzja. Qiegħed timxi fidil lejn dal-patt, qiegħed timxi fidil, qiegħed tfassal ħajtek kuljum konxjament li inti tinsab f'lega Alla. Hemm relazzjoni fejn Ġesu qal jiena fikom u intom fija. Bħalma il-żarġuna ma tistax tagħmel frott minnha nfisha għajr jekk tibqa' fid-dielja. Lanqas intkom ma tistgħu. Għajr jekk tibqgħu fija. Jiena d-dielja intom il-frijej. U x'istanna minna Ġesu nagħmlu l-frott. Il-frott li joħroġ li riżulta minn dal-patt, minn din relazzjoni għalli Alla bona volontà tiegħu daħal magħna biex aħna iva ingawduh, biex aħna nitennew fih u nsibu il-milja tal-eżistenza tagħna fih. It-tieni ħaġa, tinsab grat lejn Alla. Tinsab grat lejn Alla. Il-fatt li inti llum preżentament, illum il-ġurnata, inti tista' tistqar jiena nara f'Ġesu ta' Nazaret. Kollox f'kollox għalija. Ġesu dak li miet għalija. Dak is-sens ta' eċċitament kif qal Pawlu. Jiena msallab ma' Kristu ma kollu jinnex ma mhux jien ma' Kristu li jgħix fija. U l-ħajja li jgħix ngħixha bil-fidi f'bin Alla laħabni. Da sens li int maħbub, int il-maħbub t'Alla. Allura l-gratitudni, il-ratt il-ħajr illi joħroġ mill-qalb ma jistax ma jkunx hemm. U t-tielet ħaġa. Sirt jew qiegħed issir aduratur vera t'Alla. Fl-aħħar mill-aħħar il-fidwa li Alla provdilna u Alla daħħalna fil-patt tal-grazzja tiegħu għaliex biex aħna nitalmu nadurawh. Ġesu qal Alla l-missier it-tagħlim qiegħed ifittex biex jadurawh. Alla hu spirtu. U dawk li jadurawh jeħtieġ jadurawh fl-ispirtu u skont il-verità. Ima imqanqla mill-Ispirtu Santu, illuminata minnu, malma minnu u skont il-verità. Jekk aħna napprezzaw biżżejjed il-patt tal-grazzja t'Alla. Kull darba niġu hawnhekk messna nkunu konxi li jiena ġej biex nagħti qima devota, qima intelligenti, qima fl-umiltà. Il-dan Alla illi iva indaħal f'ħajti biex jagħmel rivoluzzjoni f'ħajti, biex mid-dlam joħroġni għad-dawl tiegħu, biex minn bniedem mormi Alla issa qiegħed isawwarni f'kapulavur tal-grazzja tiegħu. Ejjew flimkien minn ma nfixklu xulxin nitalmu biex meta nkunu hawn, ukoll meta nkunu d-dar, ukoll nkunu fejn nkunu. Niftakru li Alla ħalaqna finalment biex narfuh u allura biex nadurawh. Biex nadurawh. Illi hu sabna murmija u iva ġabarna biex nkunu il-mimmi ta' għajnejh. Biex iħaddanna mal-qalb tiegħu. Bil-patt li ma jinkisirx da parti tiegħu. Pawli jgħid li il-ħwejx tissa, ħwejx li ġejjin, l-aks, il-ġuħ, il-mart,
il-prinċipati u setat xejn ma jista' jfridna bil-mħabba tal-Alla illi hi fi Kristu Ġesu Sidna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind, but now I see.